Minkejja li l-Aġenzija li se tkun inkarigata mit-tiswija tat-toroq għad trid tiġi mwaqfa uffiċjalment fis-swieq diġà beda x-xogħol fuq triq il-keffa. It-triq residenzjali taffettwa lil bosta li ta' kuljum jgħaddu minnha biex jitlu jew joħorġu mis-swieqi. Il-Kunsillier Alex Katkuti għall il-Kunsill Lokali ilu snin twal jitlob għajnuna biex issir it-triq u issa jinsab sodisfatt li l-karba tar-residenti fl-aħħar qed tinstema'. 3/4 ta' residenti jekk mhux iktar kważi jgħaddu kuljum minn di triq li fek qed ta' importanza kbira top priority fil-lokalità tagħna li tissir. Dilna snin kbar bħala Kunsill nitolbu li ssir. Is-Sur Katkuti għalilna li triq waqgħet f'dan l-istat diżastruż minħabba l-ammont ta' kostruzzjoni fl-istess triq u rringrazzja l-Gvern tal-ħidma li qed iwettaq. Bis-sistema l-ġdida kif ħajħadmu toroq ħajkonna l-għajnuna kbira mill-Gvern nista' naraw Ministra diġà ħassir l-ewwel triq li hija importantissima u mhux se noħorġu flus. Katkuti spjegalna li x-xogħol mistenni jkun lest f'temp ta' 3 xhur. U qal kif minkejja li x-xogħol għadu wieħed bikri, ir-rispons min-naħa tan-nies kien wieħed tajjeb. Fl-aħħar nett, is-Sur Katkuti spjega kif dan il-proġett mhuwiex wieħed iżolat, iżda parti minn kullana ta' proġetti li qed isiru fis-swieqi hekk kif wara s-sejħa tar-residenti u l-Kunsill, il-Gvern għamel l-ewwel assa tal-Pulizija fis-swieqi biex ir-residenti ikunu aktar protetti. Intant, l-abbozz ta' liġi li jwaqqafu jirregola l-Aġenzija li se tibni t-toroq tagħna kiseb l-approvazzjoni tal-Kabinett tal-Ministri u issa jmiss li fi żmien li ġej il-liġi tiġi diskussa u approvata fil-Parlament.